Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa f'din is-solennità tal-qaddisin kollha. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin u bil-ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġel qaddissin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Jaħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox bil-għajnuna tiegħek qegħdin nagħmlu festa solenni biex nagħtu ġieħ lil qaddisin tiegħek kollha f'daqqa għall-merti tagħhom. Il-qattalb li tant qaddisin joffrulek għalina u xerred fuqna bil-kotra il-ħniena mixtieqa tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwanna Apostlu. Jiena Ġwanni rajt anġlu ieħor tiela bis-siġil ta' Alla l-Ħaj min-naħa tal-Lvant u bleħenoli għajjat lill-erba' anġli li lilhom kienet ingħatat is-seta li jagħmlu l-ħsara lill-art u lill-baħar u qalilhom: tagħmluhomx ħsara lill-art u lill-baħar anqas lis-siġar qabel ma nkunu stampajna s-siġilli fuq il-ġbien tal-qaddejja ta' Alla tagħna. Imbagħad smajt x'kien il-għadd tal-issiġillati, 144,000 is-siġillati minn kull tribù ta' wlied Iżrael. Wara dan ħarist u ara kien hemm kotra kbira li ħadd ma jista' jgħodda minn kull ġens u tribù, minn kull poplu u lsien, weqfin quddiem it-tron u quddiem il-ħaruf, libsin il-biesi twal u bojot u bil-frijej tal-pan f'idejhom. U għollew leħinhom u bdew jgħidu: is-salvazzjoni nafuha lill-Alla tagħna li qiegħed fuq it-tron u lill-ħaruf. L-anġli kollha kienu qegħdin madwar it-tron u madwar ix-xjuħ u l-erba' ħlejjaq ħajjin u nxteħħtu wiċċhom fl-ard quddiem it-tron jagħtu qima lill-Alla u jgħidu: Amen, it-tifħir u l-glorja, il-erf, ir-rat ta' ħajr u l-ġieħ, il-qawwa u s-saqqa ta' Alla tagħna għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbagħad wieħed mix-xjuħ qabad u staqsini: dawn li għandhom l-ilbiesi twal bojgħod fuqhom, min huma? Minn fejn ġejjin? Inti taf, Sinjur, qedtlu jien. Imbagħad qalli: dawn huma dawk li ġejjin mit-taħbit il-kbir u l-ilbiesi tagħhom ħassluhom u bajduhom fid-demm tal-ħaruf. Il-kelma tal-mulej. Tal-mulej il-art u kull ma fiha, id-dinja u kull ma jgħix fiha, għax hu fuq l-ibħra waqqafha u fuq ix-xmajjar wettaqha. Min jista' jitla' fuq il-għolja tal-mulej u min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu jdejh indaf u qalbu safja, min ma tax ruħu għal fruha. Dan ikollu barka mingħand il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla s-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob.
Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, araw bliema mħabba ħabbna l-missier. Nistgħu nissejħu u li talla. U tassew aħna. Għalhekk id-dinja ma tarafniex għax ma għarfitx lilu. Eżis, issa nafu li aħna u li Alla. Imma x'se nkunu l-qudiem ma hux muri lilna. Madankollu nafu li meta hu jidher aħna nkunu bħalu għax narawh kif inhu. Kull min għandu din it-tama fih isir safi bħalma safi huwa Kristu. Il-kelma tal-mulej. Kieġobkom? Evangelium ad skont San Matteo. F'dak iż-żmien, Ġesu kif ra l-folol tela fuq il-muntanja u wara li qgħad bil-qiegħda resqu lejh id-dixxipli tiegħu. U fetaħ fommu u qabad ikellimhom u jgħid: Ħenjin il-fqar fl-ispirtu, għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Ħenjin l-imnikta, għax huma jkunu mfarġa. Ħenjin ta' qalbhom ħelwa, għax huma jkollhom l-art bħala wirt. Ħenjin dawk li huma bil-ġuħ u l-għaġġ tal-ġustizzja, għax huma jkunu mxebba. Ħenjin dawk li jħennu, għax huma jsibu ħniena. Ħenjin dawk li huma safja f'qalbhom, għax huma jaraw lil Alla. Ħenjin dawk li jġibu l-paċi, għax huma jissejħu li Alla. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba fil-ġustizzja, għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Ħenjin intom, meta jgħajrukom u jippersegwitawkom u jgħidu kull deni fuqkom bil-gideb minħabba fija. Ifirħu u tennew, għax ħlaskom kbir fis-smewiet. Il-kelma tal-mulej. L-ewwel nixtieq nirringrazzjakom ħafna
tal-ilqajtu l-istedina tiegħi li il-parroċċi tal-Belt u il-kapitlu niċċelebraw din il-festa fl-imkien. Biex nagħmlilhom kuraġġ li sena d-dieħla nerġgħu niltaqgħu min issentum ħafna. Imma xtaqt naqsam magħkom ftit ħsibijiet ispirati mhux biss bil-festa tal-lum, imma anke bil-qari sabiħ li għadna kemm smajna. L-Apostlu San Ġwan jitkellem dwar l-esperjenza tagħna fil-preżent. Jgħidilna eżiż, issa nafu li aħna wlied Alla, imma se nkunu l-qudiem mhux muri lilna, madankollu nafu li meta hu jidher aħna nkunu bħalu għax narawh kif inhu. Kull min għandu dit-tama fih isir safi bħalma safi huwa Kristu. Dawn huma kliem li jagħmlulna kuraġġ kbir. San Ġwan l-Apostlu qed jitkellem dwar tama li minna nfiha kapaċi issaffina. Aħna niġu ta' kull sena għal din il-festa ħafna drabi konxi bid-djufija tagħna mill-passat u l-preżent ta' dnub tagħna. Imma niċċelebraw din il-festa li hija festa ta' tama li aħna għalkemm mhux muri lulna kif se nkunu eżatt fil-glorja, ma nafu li meta jidher Ġesu, meta jiġi, aħna se nkunu bħalu. Din it-tama li aħna se nirtu l-istess glorja ta' Ġesu u li maħniex meħedna u mhux se nkunu weħedna. Għandha din il-qawwa kbira li ssaffina, li terfana mid-djufija tagħna, min-nuqqas ta' ħila tagħna, li tagħmlilna kuraġġ. Il-Papa meta kien l-Iżvezja dal-weekend li għadda iċċelebra il-festa tal-Qaddisin kollha. U fl-omelija li għamel dusija tiegħu il-Papa introduċa serje ġdida ta' barkiet, ta' beatitudnijiet. Aħna għadna kemm smajna minn fom id-Diaknu Novel, Ryan, il-Vanġelu li aħna nsejħulu tal-beatitudnijiet, tal-ħenijiet, tal-ħenijiet. Il-Mulej għal diversi drabi jgħid min huma il-ħenjin fis-saltna tiegħu. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu, ħenjin li mnikta, ħenjin ta' qalbhom ħelwa, ħenjin dawk li huma bil-ġuħlax tal-ġustizzja, ħenjin dawk li huma sapja f'qalbhom, ħenjin dawk li huma persegwitati, ħenjin dawk li jgħajruhom. It-tmien ponot tas-Salib ta' Malta jgħidu wkoll b'mod li aħna niftakru f'daw it-tmien beatitudnijiet. Il-Papa qal beatitudni ġdida li nixtieq nissuġġerixxi hija pereżempju għal min fil-proxmi tiegħu jara lil Ġesu. Ħenjin dawk li fil-proxmu tagħhom jaraw lil Ġesu. Ħenjin dawk li jaħdmu biex inħarsu din id-dar komuni tagħna, qed jgħid tal-ħolqien
għall-ambjent. Ħenjin dawk li kapaċi jagħmlu sagrifiċċju personali biex jgħinu lil ħuthom fil-bżonn. Din hija triq tal-qdusija li ħafna drabi jekk naħsbu fiha sew hija xi ħaġa li għalina hija ħajja ta' kuljum. U l-kelmiet tal-Papa jagħmlulna kuraġġ. Aħna ħafna drabi nieqfu fuq in-negattiv fil-ħajja tagħna. U ninsew li fil-bidu ta' kull qudiesa nitolbu l-għajnuna tal-qaddisin biex naqalgħu mingħand Alla il-maħfra ta' dnubietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Imma dawk il-ħuti min huma mhumiex biss aħna li qegħdin hawn illum, imma anke ħutna li qegħdin igawdu lill-Alla fil-ġenna. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marja Dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha biex jitolbu għalija. Kemm hi ħaġa sabiħa li aħna u nitolbu maħfra l-Alla, nitolbu kollha għajnuna ta' ħutna l-qaddisin li bil-merti tagħhom li aħna qegħdin niċċelebraw illum jgħinu l-qdusija tagħna. Kemm hi ħaġa sabiħa li llum nirringrazzjaw l-Alla wkoll tal-indulġenza plenarja. Xi tfisser di? Il-qawwa li l-mulejta lill-Knisja li jaħfrilna mhux biss id-nubiet tagħna imma anke l-effetti tagħhom. Jisaffina radikalment. Għaliex ngħid illum nirringrazzjaw il-Alla ta' dan it-teżor? Għax aħna niġbdu mill-merti ta' ħutna l-qaddisin. Meta b'dak li titlob il-Knisja, pereżempju din is-sena li ngħaddu mill-bib tal-ħniena, li titlob ir-Rużarju fil-familja, li tagħmel l-adorazzjoni Ewkaristika, dawn huma opri li ċkejknin fi żmien jassigurawna eternità beata. U kollha jfakruna f'din ix-xirka tal-qaddisin li hija verament komunjoni bejn il-ħbieb. It-Taljani għandhom qawl ispirat minn din il-festa, imma l-ħajja ta' kuljum. Non si va in paradiso a dispetto dei santi. Ma tistax tmur il-ġenna jekk inti tiddisprezza l-qaddisin, imma huma jużawha għal-qaddisin tal-art, ġifieri jekk inti titmur għand xi ħadd kbir, tittuħossib id-driver tiegħu. Jew inkella min jiftaħlek il-bieb għax inkella ma tasalx, tifhmuni intom, il-qaddisin ta' din l-art. Imma dan l-erf tad-dinja jifhem tajjeb ukoll il-qawwa tal-qaddisin fis-sema. Għalhekk jiena inħajjarkom illum nagħmlu għat-taqima personali lil qaddis personali tagħna dak li ingħatanna mal-isem tal-Magħmudija, jew inkella fil-Grisma, jew il-qaddis tar-raħal jew tal-parroċċa, jew il-fundatur tal-ordni li aħna tant qrib tiegħu. Dawn huma kollha qaddisin anke din il-Knisja Għażiża. Għandha tant altari iddedikati lil qaddisin differenti. Għandna din l-arti kapolavur ta' Mattia Preti dwar il-ħajja ta' San Ġwan Battista, ir-relikwi tal-qaddisin. Dawn huma kollha affarijiet konkreti li jfakruna f'din ix-xirka sabiħa li aħna llum iltqajna biex niċċelebraw. Ma ninsewx għada li nieqfu f'mument ta' sobrietà niftakru daw kollha li ħallewna. Il-passaġġ irid nagħmluh. Aħna nistgħu ngħidu l-mulej li maħniex maġlin, nistgħu. Imma jasal żgur. U jalla blajnuna tal-qaddisin aħna jkollna din il-għena
li inkunu bħalu u narawh kif inhu. Għaliex għax aħna għandna tama qawwija u kull min għandu din it-tama fih isir safi bħalma safi huwa Kristu. Jina nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħadna baħta taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u jgħad fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-salta tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben li hu meqjum mweġġa flimkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nuru l-ferħ tagħna llum quddiem Alla li hu l-glorja tal-qaddisin kollha tiegħu u nitolbuh salvana Mulej bit-talb tal-qaddisin tiegħek. Salvana Mulej bit-talb tal-qaddisin tiegħek. O Alla ta' erf bla qies permezz ta' Kristu int qed l-apostli s-sisin tal-Knisja tiegħek. Żomm il-fidili tiegħek fit-talim tagħhom nitolbu Salvana Mulej bit-talb tal-qaddisin tiegħek. Missier Setan, int qawwejt lil martri biex jagħtu xhieda tal-fidi tagħhom sat-tixrid ta' demmhom. Ejn lill-insara kollha biex ikunu dejjem xhieda fidili ta' Kristu ibnek nitolbu. Salvana Mulej bit-talb tal-qaddisin tiegħek. Missieri tjieba, int ħabbejt il-qaddisin verġni u tajthom id-don kbir li jsiru jixbħu lil Kristu. Iqaf ma' dawk li konsagrawlek il-verġinità tagħhom u għamel li jħarsu lejha bħala sinjal speċjali tal-ġid tas-sema nitolbu. Salvana Mulej bit-talb tal-qaddisin tiegħek. Missier Qaddis, int fil-qaddisin tiegħek u rejtna f'dawl kbir leġubijiet tal-grazzja tiegħek. Għallimna niċċelebraw il-kobor tiegħek fihom nitolbu. Salvana Mulej bit-talb tal-qaddisin tiegħek. Missier il-Faraġġ, ħenna l-ħutna mejtin u iġborhom għal dejjem madwarek mal-Verġni Mqazza Marija, ma' San Ġusepp, mal-qaddisin kollha. Bit-talb tagħhom għalina wassal lilna wkoll magħhom fis-sema nitolbu. Salvana Mulej bit-talb tal-qaddisin tiegħek. Mulej Alla tagħna int fil-qaddisin tiegħek turina l-preżenza tiegħek u wiċċek u tarrafna l-kelma tiegħek. Għamel li bil-ġieħ li nagħtu lilhom inħossu ruħna aktar qrib lejk bi Kristu Sidna.
Tolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna nemmnu mulej li l-qaddissin tiegħek diġà qegħdin isaltnu miegħek għal dejjem fis-sema. Ilqa' din l-offerta li qegħdin nagħmlulek għal ġid tagħhom u għamel għal ġieħ tagħhom u għamel li aħna nħossu l-għajnuna tat-talb li huma jresqu quddiemek għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sib. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Int illum qiegħed tagħtina li nuru il-ferħ tagħna għall-belt qaddisa tiegħek, Ġerusalemm tas-sema li jomna, fejn ħafna minn ħutna diġà jinsabu madwarek biex ifaħruk għal dejjem. Għalkemm għadna l-bogħod, aħna wkoll qegħdin inħaffu lejha bil-fidi, ferħanin bil-glorja tal-membri l-kbar tal-Knisja li int tajtomna b'eżempju għalina u bajnuna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għalhekk flimkien magħhom u mal-qtajja tal-anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bil-ferħ kollu intennulek. Qaddis tassew int mulej u jistoqlok it-tifqir tal-ħolqien kollu għax bibnek Ġesu Kristu sidna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintlu x-xems sanżula issirlek offerta safi. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek, miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom l-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-mister. Għaxuf il-lejli fih ngħata lina bħal ħoms, raddek il-ħajn, birek, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismu li jingħata għalik.
Ekku kol wara li klaħal kalċi, radlek il-ħaj, bire, tali dixxit li tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li biha ibnek fdina u tal-qawmin u l-pluh glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw il-tieni miġja tiegħu b'ratt il-ħaj nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Araf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha trid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimplew bl-istess spiritu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu il-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni imqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidu li mħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qadej tiegħek il-Papa Franġisku l-Isqof tagħna Charles l-Isqijiet il-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tieba t-talb u x-xewqat ta' din il-familja li jiddiritta tinġabar madwarek. Għader missier ħanin lill-uliedek kollha kull fejn jinsabu għaqadhom miegħek il-koll. Ħena l-ħutna mejtin għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-seb tiegħek bi Kristu Sidna li bih titfawwar id-dinja b'kull ċid. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. Bla ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna lid-den. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull den.
Għatina fi tiebu ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Xtiek jassatna l-qawwa u l-glorja għal Mulej Ġesu Kristu li għahdi l-apposti tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li int trid fiha, inti tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. danu l-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi l-nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. U lej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejn.
Nitolbu. Aħna nadurawk u Alla għax fost il-qaddisin kollha tiegħek inti tassew tal-għaġeb u waħdek il-qaddis. Għatina l-grazzja li niksbu qdusija sħiħa fil-milja ta' mħabtek biex minn din il-mejda imħejja għalina pellegrini fuq l-art ngħaddu għal festa tas-sema pajjiżna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Alla is-sebħ u l-ferħ tal-qaddisin li ġabarkom għal din il-festa tal-lum jimlikom dejjem bil-barka tiegħu. Bit-talb tal-qaddisin jeħliskom minn kull deni u jqawwikom bl-eżempji tajba tagħhom biex tgħaddu ħajja taqdu l-Alla u l-proxmu. Jilqawkom mal-qaddisin fil-għena tas-sema fejn il-Knisja mqazza tifraħ u tgawdi bil-għaqda ta' wlieda fis-sliem ta' dejjem. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ite